Waqt attività taħt it-tinda f'ħal-qormi li trattat il-qasam tas-saħħa, żewġ infermiera tkellmu dwar l-ħtiġijiet f'dan il-qasam, b'mod partikolari fil-qasam tal-kura primarja. Infermiera minnhom qalet li jinkwetaw meta jaraw il-pazjenti fil-kurituri tal-isptar għaliex huma jagħmlu minn kollox biex bħala tim isalvaw ħajjet in-nies. Qalet li jekk ikun hemm pjan għall-qasam tal-kura primarja dan jista' jtaffi ħafna mill-pis li għandhom fid-dipartiment tal-emerġenza. Naħseb il-fatt li titranġa il-kura primarja hija ta' għajnuna ħafna li tnaqqas il-load mid-dipartiment tal-emerġenza u bekk il-pazjenti kun moqdi ħafna ħjar. Tkellem ukoll infermier li jaħdem fi klinika. Qal li jiftakar żmien fejn fil-klinika tiegħu ikunu offruti diversi servizzi fosthom tal-oftalmoloġija u tal-ortopedija. Iżda llum għal dan l-infermier dawn is-servizzi huma ineżistenti. Qal li għal proposta tal-Partit Laburista dwar il-qasam tas-saħħa għax huma proposti li jagħtu nifs lill-infermiera. Min-naħa tiegħu il-mexxej Laburista Joseph Muscat fisser il-weda li jagħmel il-Partit Nazzjonalista li jagħti l-flus lura lill-pazjenti li jixtru l-mediċini huma bħala weda li ser twassal għal servizz tas-saħħa bi ħlas. Jekk inti minant tal-spiżjar xtrajta dik il-kaxxa bl'10 euro, il-gvern dik l-istess kwantità aktar xtra b'4 euro. Il-gvern qed jgħidlek iżnu sewwa l-kliem tal-Prim Ministru qal aħna ħanatu lura kemm tiswina. Jiġifieri inti ħallast 10 euro u ta' kerba int mort 6 minn taħt. Joseph Muscat għamilha ċara li din għalih mhijiex aċċettabbli. Sitwazzjoni bħal din iġġib is-saħħa bi ħlas u għalina mhijiex aċċettabbli. Qal li gvern ġdid fost l-oħrajn jimpenja ruħu biex inaqqas drastikament il-pilloli li jkunu out of stock, jinvesti fi programm b'saħħtu għaċ-ċentri tas-saħħa u jara li l-anzjani jibdew jirċievu l-pilloli fir-residenza tagħhom. Bil-proposti li ħabbarna l-ġimgħa filgħodu għal Joseph Muscat, sissa ħabbarna total ta' 100 proposta. Il-koll proposti li fassalna wara diskussjonijiet mal-unions ma' min iħaddem u mal-familji. Il-mexxej Laburista temba appell iż-żgħażagħ kollha li għadhom fl-istadju li jiddeċiedu dwar x'karriera se jażlu. Qal li l-ikbar żball tal-gvern kien meta fl-2004 qal li l-pajjiż ma kellux bżonn aktar infermiera. Hawnhekk appella liż-żgħażagħ biex jażlu karriera fil-qasam tas-saħħa għaliex kemm bħalissa kif ukoll fi żmien li ġej il-pajjiż se jkollu bżonn ta' aktar infermiera Maltin.